etni kota klim il-Ministru tal-Partit Laburista. Tkellmu jun jinżi li qalu li Ministru tal-Partit Laburista qed jeddet lill-ħaddiema. Ġifieri inti taqbel miegħu. Ministru Konrad Mizzi ngħidlu u diġà għandi ħlajnuna u nibqa' għandi ħlajnuna tiegħu għaliex hija għad miebsa li qed jindirizza. U minn hawn nawguralu għax-xogħol li qed jagħmel. Konna qed nittakilja u l-Ministru Konrad Mizzi qed jittakilha l-problema li qalu huwa fattwali. Illi jekk ma nindirizzawx il-problemi u aħna l-Partit Laburista mhux jaħrabhom jindirizzhom, il-kumpanija jkollha diffikultajiet kbar.